għandna nies li suppost jirrappreżentaw l-annimali fl-awtoritajiet u mhumiex qegħdin jagħmlu xogħolhom, ma jimpurtomx. Sostnit dan l-attivista Moira Delija f'intervista li saret ilha mill-professur Andrew Azzoppardi fuq l-istazzjon 103 fejn insistiet kif istess għatet qalba mill-animal welfare. Moira Delija saħqet li ilha 30 sena f'dan il-qasam u ħadmet ma' kull politiku li ġifdat dan id-Dipartiment tal-Animal Welfare iżda sostniet illi l-affarijiet ma nbidlux. Tant illi kellhom joħolqu NGO u attivisti oħrajn biex jgħinu lill-annimali. Ta' dwejja. Allura tibqa' x'kelli nagħmel? Kellna noħolqu NGO biex aħna uffiċjalment u bil-VO number niġbru fondi u nippruvaw nagħmlu x-xogħol tal-animal welfare. Din id-dikjarazzjoni hija waħda ċara u turi kif anke mal-annimali il-Gvern ta' Roberta Bela qiegħed totalment jonqos. Minkejja illi fil-manifest elettorali tal-Labor kien ġie mwiegħed illi se jkun hemm aktar ħarsien u drittijiet għall-annimali. Moira Delija insistiet li l-attitudni ta' hija ħammorru ma jistax ikun tibqa' dejja minn min suppost qed joħsib ħajjet l-annimali. Hija tkellmet ukoll dwar il-bżonn ta' kampanja edukattiva b'saħħitha kif sostniet illi ta' kuljum tisma' b'tal-inqas 3 każi ta' abbandun. Dan filwaqt li kritikat lill gvern għaliex għadu ma ħareġ regoli ġodda brabta maż-żuż. Intant, hija saħqet li żgħażagħ għandhom iqattaw ftit ta' żmien barra minn Malta u jeħduha bħala esperjenza. Apart il-fatt li insistiet li bħalissa f'pajjiżna hawn ansjetà enormi. Sirna avgati kollha fuq xulxin, l-istress li għandna u n-noise pollution u l-pollution li ngħixu fih minn posta l-ieħor l-ansjetà li qed jitilgħu iż-żgħażagħ biha hija enormi. Ġifieri jien kieku żagħżugħ tlaqt. Moira Delija sostniet li f'pajjiżna hawn overpopulation qawwija u li ġimgħa wara l-oħra hija repetittiva, illi żżid mal-istress illi sibna ruħna fiha. Għaliex fi klima stess ġabuna hekk f'din is-sitwazzjoni.